24 student li attendu l-Istitut tal-Arti u d-Disin tal-MCAST se jkunu jikkompetu biex jiddisinjaw logo għal meta Malta ikollha l-Presidenza Ewropea fl-2017. Wara li dawn l-istudenti kollha jissottomettu d-disin tagħhom, il-bord tal-għażla magħmul mit-tim tal-Presidenza u mill-MCAST jażlu 6 finalisti. Imbagħad minn hawn jibda proċess biex jintgħażel il-logo finali. Is-Segretarju Parlamentari għall-Presidenza Ian Borg qal li din hija opportunità tad-deb għall-istudenti, anke għaliex dan huwa avveniment storiku li se jservi bħala promozzjoni qawwija għal Malta. Jien konvint li kif għamlu fil-passat dawn l-istudenti dawn iż-żgħażagħ ser joħorġu bi prodott tajjeb illi eventwalment jagħmel lilna kburin ma fuq kollox jagħmel lilhom illi jistgħu jgħidu li huma pparteċipaw ukoll f'dan il-proċess. Il-Prinċipal tal-MCAST Stephen Tagħhom qal li din hija esperjenza unika u appella lill-istudenti biex jaħtfuha u juru l-ħiliet tagħhom. Huwa fakkar li l-parteċipanti li d-disin tagħhom ħajkun qed jidher fl-istituzzjonijiet kollha Ewropej għal 6 xhur sħaħ. Tagħhom qal lill-istudenti li jridu jsegwu linji gwida apposta maħruġa mill-Unjoni Ewropea. Brief li nata mill-Uffiċċju tas-Segretarju Parlamentari li huwa marbut ma' dak li jekjedi wkoll l-Unjoni Ewropea. Hemm dan il-brief u dan preparazzjoni li matul din il-ġimgħa l-istudenti jridu jsegwu wkoll. U għal dawk li jbatu bil-kurzità l-aħħar dettall ma tantx se joġobhom. Dan għaliex il-logo magħżul se jibqa' sigriet sa xahar qabel tibda l-Presidenza.